Raġel li qed ikun akkużat bil-qtil ta' Rita l-ula qal il-pulizija li kienu li għallaqa għax ħaseb li qed tiltaqa' ma' ħaddieħor. L-akkużat Lorenz Abina għal dan waqt li kienet jieħu sigarett u jistenna l-pulizija qabel ma daħal fil-kamra tal-interrogazzjoni. Fil-qorti ta' Għawdex il-ġimgħa bdiet il-kumpilazzjoni kontra r-raġel ta' 30 sena mill-Ghana akkużat bil-qtil ta' l-ul. Abina wieġeb mhux ħati għall-akkużi imresqa kontrih. Abina u l-vittma kienu ilhom f'relazzjoni għal dawn l-aħħar 4 snin u kien l-akkużat stess li fis-26 ta' Frar li għadda rapporta li s-sieħba tiegħu mejta fl-appartament fejn kien jgħix f'Ajn Sielem. Il-pulizija arrestawh u interrogawh wara mill-awtopsja li saret fuq il-katavru. Irriżulta li l-vittma ma metitx b'kawża naturali iżda ġiet fkada fis-sodda tagħha stess. Qudiem il-Maġistrat Donatella Frendo Demek intqalli għalkemm ma kien hemm ebda sinjali ta' violenza fuq ġisimha, l-awtopsja konkludiet li l-kawża tal-mewt tagħha kienet minħabba pressjoni madwar onqa.